Bil-konvinzjoni, bil-perseveranza, bil-autenticità, bil-inkunu nipqaw in nis, nipqaw nimxu il-qoddim, biex mana Malta u għawdex u l-poplu malti jimxu il-qoddim. Ekwiet il kap tal-Partijt Nazjonalista Bernard Grek il-ħat fil-ħodu waqt attivita fil-Zajtun fejn sostna il-Partijt Nazjonalista fil-Gvern jara li kullħat jimxi l qoddim Ta' dawk li għedin rabbu, ta' dawk li għandhom zonni speċjali, ta' tfal ta' ta' zazah ta' sejkun l qoddim Politika ta'na fuq livell nazjonali immanka fuq livell lokali. Grek saħaq li l-lum il, il partit Nazjonalista inkludi persuni ħafna esperienzi. Kull persuni ġodda. Sostna elementari grupp Parlamentari Nazjonalista u għagrupp maqut. Dan kontrarju għal gvern laburista li il-moralita. Lan ta' na wieħed mu aħna, mu li aħna nkunu fil-parlament, mu li aħna nkunu fil-gvern, imma li aħna fil-gvern nkunu nistaw namlu il-ġit għal-poplu malti u għawċi. Dini id-differenza. Stqar li dwar l-abort kullħat jaffejn mal partit Nazjonalista. Dan għalix il-valuri tal partit Nazjonalista ma jimbidlux skont kif jaqbel. Anka fu l-kwistjoni tal-abort is il sensittivita illi aħna li na' għal-kemmu suġġett illi jem u kol nuqqas taqbil fuqu. Fimna illi minkejja illi ħattijħor forse ma jaqbel xmana għallin qasmana imma ta' fejiet. Aħna ridna illi niddefendu is saħħa u l-ħajja tal-om. Pero ma ridniex illi dan bil-fors irrit isir billi aħna noqtlu t-tarbija. Bernard Grek fakkar kif kien partijt nazjonalista li jagħmel minn kollox biex ġib il-flus misruqa minn Vitens u sostna li l-gvern ta' Robert Zabela huwa gvern li ħela l-flus f'dil frawda Waqt li fil-prezent etjala ideħ mal-letturi tal-emkas. Mela gvern li jaħli 400 miljon illi għatijom u jaqsamom mal kriminali u mal korrotti u bat mandux flus għall-allema tħana, tana, edukaturi tana, għall-letturi tħana, tana, għal ħaddima tana, għall pensionanti tana, għall personi b-dizabilita, għal romol, dan huwa il-gvern laburista u dinija il-ġlida li għahna għedin namlu. Dwar l-ekonomija grek saħaq li model ekonomiku u soċjali ġdijt. Talina illi l-ekonomija tal-pajis timx il-qoddim, għalina mux bizzejiet illi kunaw ftit nis illi jaqilaw iktar, għalina importanti li kunaw uħafni iktar nis li jaqilaw iktar, imma li kulħat idu minn dik l-ekonomija li timxil il-qoddim. Dan li tenna l msiħba soċjali kollha inklus il-General Workers Union jaqblu li l-kolla ma tiġi intaxxata. Li t-taxxa sen sowa għal kulħat biex min ħalla sittaxa f'dal pajis ikuni premjat u jħallas inqas u bekka aħna konvinti li nkabru l-attività ekonomika. Spiega li jem ġenituri li għandhom tfal dizabiltam u għalek dawn il-ġenituri taħt gvern nazjonalista jkollum zida addizjonali fi Children's Allowance. Sosna u koll li partijt nazjonalista fil-gvern se jkunna sinaqqas il-parent rate. Il-parent rate ħankun għedin n-naħħu il-kepping għalli xaħna tfal ma jispiċawx mill li jkunu tfal mal li jisiru adulti. Jekk jibqaw jistudjaw da tfal għadhom ukoll il-ġenituri qed jinvestu f'dak it-tfal. Melanki anki hemmhekk se nkunu qegħdin innaqsu t-taxxa għal dawk il-ġenituri. Fakkar li kien Gvern li introduċa il pensjonijiet u issa wasal iż-żmien li l-pensjonanti jingħataw Aħna illi kol ħatt jimxi il-qoddim anki il-pensionanti tana. U <plosic> <plosic> għalek daw il-pensionanti ma ħasux taċċa kif etnejdu kol ġenituri sen kunu edin natu għom zida fell Marija Borċ, Annet News.